Daw kollha li huma fil-possess tal-liċenzja tal-armi kienu mistiedna biex matul il-jum tal-ħadd jattendu għal attività organizzata mill-Kumitat Sportiv tal-Pulizija fix-shooting range f'Takandja. One News żar il-kumpless tal-Pulizija f'Takandja, ftit pass il-bot minn fejn kienet qed tiġi organizzata Open Day mal-korpi dixxiplinati, fejn kien hemm numru ta' dilettanti b'passjoni għall-isparar li konkorrew għal din l-attività ban-nobli. L-Ispettur tal-Special Intervention Unit Malcolm Samut spjegalna kif din mhix l-ewwel darba li saret din l-attività li dejjem rat tendenza sabiħa ta' nies li jħobbu l-armi u l-isparar. L-attività norganizzawha mhux biss minnaħa tagħna bħala pulizija, iżda wkoll għandna civilians li jaħdmu mal-korp u qisu 3 snin ilu konna ddeċidejna li noħorġu b'din l-inizjattiva. Kienu kellmuni u anki aħna bħala parti mill-Kumitat Sportiv huwa xi ħaġa li dejjem nippruvaw nagħmlu, nippromovu u bekk inkunu nistgħu nixbru l-flus għall-annobli għal din id-darba għal Puttino. Fil-fatt, kull min attenda l-attività ġie mitlub jagħti donazzjoni ta' 10 euro b'risq Puttino Cares. Ikollna tajba ħafna u anki jibdew jibatulna mill-qibel fuq Facebook xarmi jistgħu jġibu, equipment magħhom, fuq xi ħajjisparaw, jekk tisimgħu fatti tisimgħu ċertu targets u jieħdu gost iktar bdew l-affarijiet. Hija xi ħaġa li mhux dejjem jistgħu jagħmlu għandhom opportunità. Peress li fl-istess ħin kienet għaddejja l-Open Day mal-forzi dixxiplinati, kienu ħafna dawk li semgħu l-isparar u marru jistaqsu dwar l-attività, kif ukoll li tantaw xortihom fl-isparar. Kif smajt bija l-attività tal-attività tiegħi biex anke mill-pulizija u l-karozzi u kollox. U ngħid il-verità kif ħeġin qed nisimgħu l-isparar u nżid il-shooting range u sparajt qed nipprova l-ewwel darba u Din l-attività hija waħda minn kull għana li l-Korp tal-Pulizija jorganizza b'mod regolari biex jiġbor fondi għal karità. Dan fidma minn kumitat li nħoloq apposta fl-aħħar snin biex jippjana attivitajiet tul is-sena kollha li matulhom jinġabru fondi li jmorru għal anijiet nobli u jgħinu entitajiet differenti.